Qalb Pelinkaja baqgħet wieqfa minkejja l-interventi li saru wara li ttajret u mill-ħin li waslet l-ambulanza sakemm waslet fid-Dipartiment tal-Emerġenza tal-Isptar Mater Dei, it-tentattivi kienu kollha għal xejn. Xed dan it-tabib Michael Spiteri il-ħamis filgħodu fil-proċeduri kontra Jeremy Camilleri li għadu miżmum taħt arrest. Camilleri qed jiġi mixli bil-qtil ta' Pelinkaja f'Jannar li għadda, il-mara Torka ta' 30 sena li nqatlet b'daqqa ta' karozza. Quddiem il-Maġistrat Rachel Montebello, it-tabib Spiteri li hu konsulent fid-Dipartiment tal-Emerġenza xehed kif dakinhar tal-inċident u t-tim tiegħu waslu fil-post fis-sija 23 minuta ta' filgħodu u sabu mara mitlufa minn sensija mal-art. Meta mistoqsi fejn kienet tinsab il-vittma, semma l-post fejn hemm l-istabbiliment tal-KFC u xi ħwienet tad-dajjes. Iddeskriva wkoll il-Camilleri li kien qed jaġixxi b'mod aggressiv. Ix-xhud tkellem ukoll dwar iż-żona estensiva milquta mill-inċident fosthom ħsarat fil-pompa tal-petrol u l-BMW li kienet mifquha fl-istabbiliment kummerċjali. Ix-xhud qal li l-akkużat inżamm b'mod ikkontrollat iżda kien qed jgħajjat u jieħu nnifs b'mod normali. U semma wkoll li tfajla kellha diversi ġrieħi u l-attenzjoni medika ffukat fuq in-nifs u l-ħsara potenzjali fis-sider u fil-pulmun. Fil-post tal-inċident qal li kien hemm madwar 15 sa 20 persuna li ma kinux jafu bl-identità tal-vittma dak il-ħin. Spiteri konferma li l-qalb baqgħet wieqfa anke meta qiegħed daħlet l-emerġenza u ġiet iċċertifikata mejta ftit tal-minuti wara. Aktar kmieni xedt l-espert tal-qorti Martin Bajada li preżenta filmati tas CCTV u evidenza diġitali, inkluż klipp bejn l-akkużat u l-eks tfajla tiegħu li ma tfajla xedet fl-inkjesta maġisterjali. Il-qorti laqgħet it-talba għal kopja diġitali tar-rapport tal-espert. Il-kumpilazzjoni issa se tkompli nhar it-3 11 ta' Lulju.